Antonello Bella jisselmilkom u jatikom merħba 39 episodju mis-sensiela l-intervista. Kif qed taraw din il-ġimgħa ltqajna f'ġurnata li mhux soltu tkun dik skedata li ntellaw dan il-programm. Ir-raġuni hija illi eżattament bħallum 25 sena Damon Hill rebaħ il-kampjonat tal-Formula 1 u sar l-ewwel champion tad-dinja ta' dan l-isport wara li missieru stess kien rebaħ it-titlu fil-passat. Għaldaqstant illum se nkunu qegħdin niċċelebraw il-karriera u fuq kollox dak l-istaġun tal-1996 li fih Damon għamel dan il-fatt storiku u għal dan il-għan il-lejla kif qegħdin taraw fuq il-panel għandna 3 mistednin oħra li 2 minnhom huma partitarji tat-tim tal-Williams li magħhom Hill rebaħ il-kampjonat li huma Fabian Zara u Chris Balzia li wkoll ġie rajna fi programmi preċedenti fil-waqt li Fabian huwa wiċċ ġdid għal din is-sensiela. It-tielet membru li għandna fuq il-panel tal-lejla huwa bniedem ieħor ma naħsibx għandu bżonn ta' ebda introduzzjoni, speċjalment magħkom id-dilettanti tal-Formula 1 għax jekk issegwu l-programm TVM Sports li ikun fuq ix-xandir nazzjonali żgur li ġieli rajtuh qed nirreferi għal Chris Kauki. Infakkar ukoll lilkom is-segwaċi tagħna l-lejla illi tistgħu ukoll tħallu l-kummenti tagħkom jew issaqsu xi domanda relatata fuq is-suġġett lil wieħed mill-mistednin tagħna billi tħallu ukoll il-kummenti tagħkom fuq is-sezzjoni illi hemm allaċċata max-xandira tal-lejla. Biss tajjeb illi qabel ma nibdew nitkellmu mal-mistednin tagħna naraw ftit din l-iskeda illi Fabian ukoll ippreparalna fuq Damon Hill biex imbagħad minn hemmhekk nibdew niddiskutu il-bidu tal-karriera tas-sewwieq Ingliż. Damon Hill, data ta' twelid 17 ta' Settembru 1960, nazzjonalità Ingliża, tlielaq mibdija 122, rebħiet 22, pole positions 20, kampjonati mirbuħa 1. Fil-Grand Prix tal-Gran Brittanja tal-1992 Damon Hill iddebutta mal-Brabham Judd. Matul dan il-perjodu wkoll Hill kien it-test driver uffiċjali tat-tim tal-Williams Renault. Fl-1993 it-tim tal-Williams ta' siġġu uffiċjali lil Damon Hill, siġġu li baqa' jżomm sal-1996, is-sena li fiha Hill rebaħ il-kampjonat. Fl-1997 Damon mar mal-Rouse Yamaha biex jiddefendi t-titlu, iżda sfortunatament il-karozza ma kienx kompetittiva daqskemm wieħed kien jistenna. Fl-1998 Damon Hill ingħaqad mal-Jordan Mugen Honda fejn għamel hemmhekk sentejn. L-aħħar tiġrija tiegħu kienet il-Grand Prix tal-Ġappun tal-1999. Mela, wara dina l-iskeda ħafifa li rajna fuq il-protagonist tal-lejla, ntajjeb li issa wkoll niftħu d-diskussjoni flimkien miegħek Chris Kauki. Merħba lura fil-programm l-intervista u miegħek nixtieq li nibda preċiżament mill-1984, is-sena li fiha Damon beda il-karriera tiegħu fil-Formula Ford u mbagħad inkomplu sejrin għal Formula 3 li fiha fl-aħħar ta' snin 80 rajna lil Damon jikkompeti ma' diversi stil futuri tal-Formula 1 bħal Johnny Herbert u Martin Donnelly. Kemm kienet jibsa l-kompetizzjoni f'dawn il-kampjonati minuri lejn l-aħħar ta' snin 80? Sawa, naturalment nsellem lill-panel kollu li għandek miegħek Antonello, nsellem lilek, nirringrazzjak anke tal-invit illi għamilt li, għannu gost dejjem niddiskuti, ovvjament, il-Formula 1 interessani ferm. Jien naħseb l-istorja ta' Hill titmur lura qabel l-84. Forsi l-iktar ħaġa li mmarkatu kienet il-mewt ta' missieru f'inċident b'ajruplan fl-1975.
Għaliex relattivament kellu 14-15 sena, ħajtu kienet sempliċissima. Minn hemm il-qudiem l-affarijiet biex ngħidu hekk kien qalbu ta' taħt fuq. U allura kellu biex ngħidlek isib il-flus u l-mezzi kif kien sajfendi għal rasu. L-Ingilterra kienet dejjem tempju, ġifieri l-Ingilterra kull mill-Brażil, mill-Amerika t'isfel, mill-Arġentina, kulħadd kien immur jew jimxi lejn l-Ingilterra, kif kien hemm anke numru ta' Taljani, biex jekk inti trid tagħmel il-qabża u trid tipprova lilek innifsek. Naturalment kien isir il-Formula Ford Festival, il-Formula Ford inkluż is-1600 u mbagħad kien hemm anke 2000, ħafna nies jiftakru forsi l-iktar xażiż magħrufin li kienu l-Van Diemen, però kien hemm affarijiet oħrajn. Raw numru ta' drivers li semmejt inkluż inti joħorġu fosthom Damon Hill, illi ovvjament kellu problemi ta' budget għax issa missieru ma kienx għadu hemmhekk. U niftakru li missieru kienu wkoll owner ta' tim li kienet l-Embassy Hill fil-Formula 1 u allura min jaf kieku baqa' miexi l-qudiem kemm seta' ħajtu kienet tkun ħafna iktar faċli. Fil-Formula 3 Ingliża fejn inti għad kellu ovvjament tnej mill-li semmejt, li sfortunatament tnej kellhom inċidenti korroħ ħafna. Kemm Martin Donnelly li niftakruh f'Jerez fuq il-Lotus fejn kien spiċċa letteralment kważi kulħadd ħasbu mejjed, u Johnny Herbert, li kien weġġa saqajh. U fil-fatt għadu sal-lum il-ġurnata b'saqajn waħda li hija isar mill-oħra. Fil-fatt għandu hekk li anki Herbert kien nistgħu ngħidu hekk dak iż-żmien meqjus bħala Britain's Next Best Team. Proset, ekku, fil-fatt mal-Benetton fl-1988 u mbagħad kien daħal jieħodlu postu jekk niftakar tajjeb Emanuele Pirro. Illi kien test driver mal-McLaren, għamel ħafna testijiet mal-Honda, sapruħu hemmhekk. Emanuele Pirro kien anke ġie Malta propju għal Motorsport Awards organizzati mill-Federazzjoni, kellna ċans ikollna daqsxejn ta' kjakkerata u dal-aħħar kien anke spiċċa f'kontroversja li kif nafu kien wieħed mill-stewards illi ħa diversi deċiżjonijiet kontroversjali. Però dwar Hill kien mar fil-West Surrey Racing, però il-bidu fil-Formula 3 kien diffiċli. One kien tilef sponsor. Tu kellu l-ilfa bil-Franċiż illi kien miet waqt it-testing weġġaw miet sussegwentament u kien hemm kumpanija tal-photocopiers Enrico u tal-kameras illi kienet irtirat l-sponsorship tagħha. Jiġifieri Alan Docking però minn dejjem inneħħu l-kappell il-bniedem illi kien wara l-West Surrey Racing, minn dejjem kellu għajn għat-talent. U naħseb illi f'Hill għalkemm forsi relattivament dam biex ngħidu hekk biex fjorixxa ħdejn kif semmejt inti Herbert u Donnelly illa li xi tnejn kienu meqjusin stillel fil-fatt Herbert id-debutta sew qabel Hill, ma ninsewx illi Hill l-ewwel xogħol li kellu kien bħala test driver tal-Active Suspension tal-Williams. Ma kellux postu b'mod naturali, bil-progressjoni naturali mill-Formula 3 għal-Formula 3000 u sapruħu fil-Formula 1, fil-waqt li kemm Donnelly u kemm Herbert waslu hemmhekk qablu. Issa ir-riżultat kien differenti naqbel miegħek. Ġifieri fis-sens la Herbert u laqqas Donnelly ma saru champions, però iċ-ċirkostanzi kif evolvew u naħseb li għamlet ġustizzja mal-ħajja ta' Hill fl-opinjoni tiegħi. Għamlet ġustizzja għax kellu debut diffiċli, ma ninsewx li mill-Formula 3 għal-Formula 3000. Formula 3000 ma kienx mill-ewwel ma tin tajjeb, għamel sal-91 biex mar mal-Jordan, ma' Eddie Jordan sponsorat mill-Barclay. Ġifieri fil-bidu kien laqqat ma' timijiet illi relattivament l-ewwel tim illi kellu niftakar illi kien hemm miegħu John Wickham, il-bniedem illi kien wara l-Spirit. L-Spirit Honda tal-1983, l-Spirit illi tant kienet daħlet fid-djun li fl-1985 ħadet sem fl-ewwel 3 Grand Prix u bijat il-kuntratt tat-tires Pirelli lit-Toleman. Għaliex il-Pirelli minħabba li kienu iddeċidew il-Michelin li jirtiraw ma kellhomx tires, Goodyear iddeċidiet biss li tissupplixxihom karozza waħda u John Wickham biex jisalva biex iqanċaċ għax ma kellux flus kien bih il-kuntratt tat-tires u ovvjament mbagħad kienet daħal il-familja Benetton, Luciano Benetton, u kien daħal niftakar minn flok Stefan Johansson u John Watson li kienu testjaw fil-bidu tal-kampjonat, kien daħal Piercarlo Ginzani
fuq dik waħda mill-kapolavuri ta' Rory Byrne li mbagħad nafu kif sploda it-Toleman tiġi 185. Però naħseb ħanqaf ngħid għax irridu nagħmlu ċans l-oħrajn kollha wkoll. Fil-fatt ukoll hawnhekk diġanna l-ewwel messaġġi Franco Loisio li qed jgħidilna il-Grande Kriskawki Walking F1 Encyclopedia. Walking ħafna dilettanti ħafna. Eżattament, inselmu wkoll il-Franco li huwa wkoll partitarju tat-tim tal-Ferrari u nħudu peċur kol qed naraw nies illi mhumiex biss partitarji tal-Williams li qed isegwu wkoll il-programm tal-lejla. Fabian, merħba fuq l-intervista u grazzi tal-li aċċettajt l-istedina illi l-lejla tkun fostna. Niġu issa l-1991 fejn Hill inqat mal-Williams bħala sewwieq ta' riserva fil-waqt li fis-sena ta' wara u kien ġimgħati l-opportunità li jsuq mal-Brabham fejn fis-sajf tal-1992 kien iddebutta fil-Formula 1 f'dak il-famuż Grand Prix tal-Gran Brittanja li Nigel Mansell iddomina. Biss ma rridux ninsew li Hill matul dak il-perjodu kien għamel sigħat twal ta' testijiet jiżviluppa il-karozza FV14 illi mbagħad eventwalment Damon Hill, anzi Nigel Mansell u Riccardo Patrese iddominaw il-kampjonat tal-1992. X'sem kellu Hill f'dana il-suċċess illi it-tim tal-Williams kellhom appuntu f'dik is-sena? L-għu nistax ringrazzja lilek kif ukoll il-panel, grazzi tal-istedina. Jiena naħseb li Hill kellu valur kbir fis-sem tal-iżvilupp tal-FW14. Il-Williams kellhom test team apparti minn long-track team li kien juħsib din il-active suspension biex jiġi żviluppata tista' tgħid li Hill żviluppa din l-active suspension. Il-Williams qablu kellhom test driver Mark Blundell illi però il-Blundell kienu replacejaw Hill probabbilment għax raw potenzjal fih. Blundell min-naħa tiegħu kien mar isuq mal-Brabham fin-91 l-istess team li Hill id-debutta miegħu f'Silverstone kif ġa semmejt tajjeb inti. Wara dan Hill kien sostitwixxa lil Giovanna Mati li tajjeb ngħidu li kienet l-aħħar mara li ħadet sem fil-Formula bħala pilota titolari. Hill ma kienx ikkwalifika fil-5 tiġrijiet ta' qabel il-Grand Prix tal-UK. Silverstone. Nista' ngħidu li ħaddaqs Hill ma kien kellu esperjenza fuq l-active suspension u dana wera fil-fatt li kontra Alan Prost, driver ta' ċertu kalibru, kien immeċċjaħ mhux ħażin, speċjalment fit-tieni nofs ta' sena. Lu dana kif nafu wasal biex fi-93 mar isuq mal-Williams. Okej, veru tgħid li forsi kellu xi daqsxejn fortuna biex daħal isuq mal-Williams għaliex kien hemm dik il-kwestjoni tal-kuntratt ta' Mansell u fil-fatt Patrese kien diġà iffirmaw il-Benetton ftit ġranet qabel u Briatore ma ħallihx. Fil-fatt tajjeb ngħidu wkoll li kien hemm possibilità wkoll li Hill jingħaqad mal-Liġier fl-aħħar ta' 92. Ekku. Ġifieri pratikament ġitu tajba wkoll minn balla, però hu ħata fl-okkażjoni bil-esperjenza li kellu kif qed ngħidu tal-active suspension naħseb it-tim xtaq li kollu xi ħadd espert u ma kien hemm l-ebda persuna oħra li iktar esperta minnu fuq dik il-sitwazzjoni fuq l-active suspension. Sewa wisq, Chris Balz jassa, l-ewwel qed insellimlek merħba lura fil-programm l-intervista kif tkellimna tajjeb fl-1993 Damon ġimgħu post mal-Williams bħala sewwieq regolari fejn wara l-irtirar ta' Mansell u tneħħija ta' Riccardo Patrese miegħu kellu lil ħadd ħlief Alain Prost. Nigel Mansell
Irfet ngħidu Alain Prost u Riccardo Patrese, it-tlet sewwieqa illi qegħdin naraw bħalissa f'din il-grafika. Nistgħu ngħidu li kienu tliet għalliema ta' livell għoli ħafna li min għandhom żgur mhux forsi ħil tallem ħafna fejn tidħol formula wieħed, pressjonijiet u anki stil ta' sewqan. Kemm taħseb li kien ta' vantaġġ għal Damon li qabel xejn debutta fuq dik kienet l-aqwa karozza tal-grid fit-93 kif ukoll f'dan il-perjodu ħansejħu ta' formazzjoni seta' jaħdem ma' tliet sewwieqa tal-klassi ta' Nigel Mansell, Alain Prost u Riccardo Patrese. Grazzi Antonello, nsellimlek u ninaqat ma' sħabi l-oħra tal-panel biex nsellmilhom ukoll. Fil-rigward ta' Damon Hill, però ma rridux ninsew kif semma tajjeb anka Fabian illi f'dawk is-sentej li jagħmel qabel ma' Williams, Damon Hill rama l-esperjenza anka taħdem test driver ma' xuffiera ta' esperjenza bħalma kellhom il-Williams setup li kien wieħed mill-aħjar li kellhom il-Williams, ġifieri rajnija mbagħad għall-dominju ta' snin sussegwenti illi u bil-karattru ta' Damon Hill li kien crusher fis-sens illi dejjem kien qiegħed jissielet sabiex anke kif semma tajjeb Chris fil-bidu f'dik il-history li tal-ħajja tiegħu wera li inti bniedem kien hard worker kif semmejt tajjeb inti. Allura nemmen illi ġitu l-aħjar opportunità fl-aqwa żmien għalih illi anka bil-famuż numru 0 naħseb jiena kienet xi ħaġa li deret darba biss sa dak iż-żmien. Fil-fatt kienet deret darba oħra jistgħu wkoll anki jikkorreġini Chris Kauki fl-1974 wara li fit-tiril Jackie Stewart il-defending champion ma kienx ħasem għax kien irtira u mbagħad jidher li Jody Scheckter jew Ronnie Peterson kien ħadak in-numru xi partikolari, korreġina Chris. Ma niftakarx eżatt imma hekk kien irtira Jackie Stewart u allura l-wan simbolu ovvjament ta' champion ma setax jiġi assenjat. Tajjeb wis, kont li Chris. Ġifieri minnaħa l-oħra xorta mhux faċli li taqbad tidħol f'karozza li anke jekk hija l-aħjar tal-grid, inti jara kemm għandek pressures oħra fuqek illi jekk inti ma tkunx bniedem ta' karattru sod taħdem ma' xuffier il-kompetitur tiegħek li huwa Prost. Fl-aħħar mill-aħħar inti qed tikkompeti kontra t-teammates tiegħek ukoll għax għandkom karozza li hija simili. Ġifieri ma nistgħux nieqfu biss illi għax ħadem ma' xuffiera ma' sewwieqa li huma li kienu ta' esperjenza. Il-karattru tal-bniedem kien importanti ħafna biex eventwalment anke fil-performances li kellu da għamel żmien kien qiegħed it-tieni, ġifieri dan tilfet fl-aħħar żewġ tliela li tilef it-tieni post Damon Hill ġifieri fl-istaġun ejja ħanejdu li ta' debut tiegħu b'mod fuq staġun sħiħ mhux bħal meta daħal għal tittiela fis-sena. Bla ma ninsew ukoll li apparti t-tlet tiġrijiet li kien rebaħ dik is-sena li kienu fl-Ungerija, fil-Belġu, fl-Italja, Hill kellu jirbaħ fil-Franza iżda it-tim għallu biex jibqa' wara Prost fl-Ingilterra u fil-Ġermanja ġiet tradut minn problemi ta' affidabilità, Ekku. Allura hemmhekk juri il-karattru tal-individu. U kif edna, eventwalment deret illi bil-reżiljenza tiegħu, bil-determinazzjoni tiegħu anke fis-snin ta' wara eventwalment wasslitu biex sar iċ-champion fi staġun li prattikament kien iddomina b'mod hands down. Sewa wis, u la semmejna il-reżiljenza issa semmorru għal-sena 94 li fija sena qsama f'żewġ partijiet. Ħalli nibdew billi nitkellmu fuq episodju sfortunat tal-1994, bis qabel ngħidu ħaġa wkoll li fl-1968 l-aqwa sewwieq ta' dik l-epoka, Jim Clark, imut waqt tellieqa tal-Formula 2 ġewwa Hockenheim
U it-teammates ta' Clark dik is-sena kien Graham Hill fuq il-Lotus li kienet l-aqwa karozza ta' dak il-kampjonat. Fl-1994 Damon Hill ikollu l-istess destin ta' Missieru Graham. Ikun fl-aqwa karozza il-Williams Renault bl-aqwa sewwieq ta' dik l-epoka miegħu Ayrton Senna li miet f'dak il-misħut tmiem il-ġimgħa Timola 94. Ir-responsabilta bħalma ġara fit-68 fejn ir-responsabilta tal-Lotus waqgħet f'idej Graham Hill, fl-94 ir-responsabilta ta' tim tal-Williams waqgħet f'idejn Damon Hill. Taħseb illi Chris Kauki Damon kien lest biex jieħu dik ir-responsabilta wara dak it-tmiem il-ġimgħa kollu inċidenti? It-tmiem il-ġimgħa ikraħ għandek raġun, però jiena ħankun onest miegħek, qed nieħu gost nisma' kont lil Chris u lil Fabian, però Chris semma reżiljenza u semma il-fatt jiena lija Hill wera il-kapaċità kollha tiegħu, il-fatt illi fi żmien meta il-Brabham kienet moribonda, kien l-aħħar sena tat-tim il-laqtu kollox m'għandhomx magni biżejjed jisselfu, laqqas kellhom kilometraġġ biżejjed, ma niftakru. Il-Brabham b'dawk il-kuluri sbieħ blu u bojot. U spiċċat dik il-porkerija ta' roża meta daħal Hill u ġie dal-isponsor ġdid li ħadd ma jaf eżatt x'kien Yamanzen. U Hill kellu jiġbor tim li kien letteralment infarrak. Kien tim illi kien moribond, kien tim illi tħares li l-box tiegħu kienu jħallsu daw kif kien hemm timijiet oħra, imma fejn qatt tistenna lil Brabham tim glorjuż bħal dak jispiċċa jkollu jikri n-nies fuq il-post biex jaqgħad biex ikollu biex jagħmel tire change. F'dis sitwazzjoni Hill marġot tim Brabham, jiġifieri tim li kien verament il-Formula 1. Ma ninsewx li f'dik is-sena fit-92 ara kemm timijiet spiċċaw, inkluż wieħed li kont insegwu mill-viċin jien, illi kien il-Fond Metal. Illi wkoll hemmhekk kien hemm lead tal-Inġinier Sergio Rinland, l-Arġentin li kellu last auto, illi mbaddil karozza interessanti, il-Brabham ta' 92, jiġifieri il-BT60Y, il-Fond Metal GR02, u karozza li waslet fil-95, jiġifieri il-Forte GR02, kollha għandhom, għax semmejt l-94 fil-95, kollha għandhom daw l-istess DNA, l-istess parentela, li huwa fatt kurjuż. Jiġifieri Hill, fl-opinjoni tiegħi, id-determinazzjoni li wera, mhux fl-94, il-karattru kien diġà wrieħ ħafna qabel, huwa kif naqbad ngħid, mhux biss champion fil-pista, imma champion ukoll illi meta kien hemm bżonn illi jaffaċċja diffikultajiet u tim illi ma ninsewx Giovanna Amati kif spiċċat fil-Formula 1. Giovanna Amati kulħadd l-istorja ma ktibtix jiena, imma b'mod mhux uffiċjali kulħadd jaf illi din kien Niki Lauda illi ippuxja fil-Formula 1 u hemm min jgħid li kellhom relazzjoni bejniethom. Bekk Giovanna Amati qatt ma kwalifikat, veru li kienet l-aħħar mara fil-Formula 1, imma xwirjiet tat. Fis-Sudafrika kulħadd jiftakara, toħroġ tagħmel nofs dawra u l-karozza titlifa. Kienet tad-daħt, tfakkarni f'Jean-Denis Deletra, tfakkarni Naftaki Inoue, dat tip ta' drivers illi qatt ma misna u qatt ma misshom ħadu super liċenza. Ġifieri Hill biex daħal wara Giovanna Amati, irid tkun mhux stonkus u jkollok kuraġġ, għax taf illi sa tkun qiegħed tesponi ruħek għar-redikolu b'tim li għandu limitazzjoni ta' mezzi, limitazzjoni tekniċi u li qiegħed verament fl-afja tal-mewt. It-92 sa 96, sfortunatament, il-grilja dipartenza tal-Formula 1 baqgħet tinxef sakemm ovvjament jiena nibqa' ngħid illum għandna grilja dipartenza tad-daħ, anke t-team bosses qed jgħidu għandna bżonn timijiet ġodda. Issa fl-94 Hill għalija wettaq dak illi ħadd ieħor b'karattru ħafna inqas ma kienx ikun kapaċi jagħmel. Hill wera illi għandu kapaċi jaqbad it-tim, tim li kien infarrak, ma ninsewx illi daw in-nies ittieħdu l-qorti. Kien hemm perizzja teknika, jiġifieri it-tim kien allo sbando. Mhux daqshekk faċli illi inti bħala driver xorta ti performance tajba. Teknikament qed jgħidulek li l-steering jista' jkun illi ċeda bla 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 bla. Mela inti l-fiduċja tiegħek mentalment
fil-kapaċijiet tekniċi ta' Patrick Head u n-nies kollha li kien hemm, inkluż Newey, daqsxejn inti tibda tiddubita minn kulħadd. Għalhekk inti il-Formula 1 jiena dejjem ngħid għalhekk għandek skwadra korsi, għalhekk għandek team, għax mhux id-driver biss, huwa driver, huwa l-inġinier, huwa l-mechanics, huwa biex ngħidlek ħafna komponenti differenti. Fil-fatt il-rati Taljani kienu wkoll ħarġu l-ipotezi li jista' jkun kienet problema ta' steering wheel ukoll qabel ma eventwalment liberaw il-kulħadd. U tqabbad tajjeb ngħidu li fil-perizzja teknika kien tqabbad wieħed minn nies li tqabbad kien Giacomo Caliri illi kellu dak iż-żmien il-Fly Studio ta' Catania li kien anke ddiżinja diversi karozzi illi kien ta' perizzja teknika. Minn barrek kien daħal ukoll Antonio Tomaini illi niftakru inġinier tal-Ferrari u naturalment inġinier tal-Abarth oriġinarjament u mbagħad kellu trasloki anke ma' Rosella u llum miet Alla jagħfirlu Tommaso Carletti illi wkoll kien ħadem ma' Villeneuve fil-Ferrari illi tlieta li huma taw perizzja teknika. Il-Williams fl-94 is-sabiħ ta' Hill kien illi fl-94 qabad it-tim minn xahru u wara x'kien kapaċi joħloq fil-95 biex imbagħad sar champion fil-96. Fl-94 l-inċident li kellu f'Adelaide ma' Schumacher għalija hija ċertifikat ta' kemmu raġel Hill u hija ngħidu huwa inqas raġel fl-opinjoni tiegħi Schumacher. Però ħana hawnhekk għax inkella parajt jien. U li kienet jgħid Chris, forsi nżid xi ħaġa żgħira. Hekk forsi innotajtu Hill meta kien driver miegħu ta' ċertu saħħa kien isuq dejjem aħjar, pereżempju, ħansemminha l-94. Fil-races li saq Mansell, dak li erba' tlielaq li saq Mansell, Hill kien Hill ieħor. Mill-Hill ta' meta kien ma senna fl-ewwel bħala second driver l-ewwel tliet tlielaq u l-żmien ta' meta kien ma' Coulthard. Fil-94, ġifieri nitkellmu da dak is-16 tal-liqa ta' dik is-sena. Ġifieri infatti fil-Grand Prix ta' Franza niftakru ġab pole position kellu ġlieda kbira ma' Mansell għal pole position fi Franza. Nistgħu wkoll nintroduċu il-topic li misli kont se diskuti miegħek fejn li huwa l-ġlieda mitlufa kontra Michael Schumacher. Cool. Go ahead, ma bat ġveri nelik tal-akbir ta' Suzuka, kien hemm l-Adelaide tal-Ewropa, ġveri dak l-erba' races ta' Mansell, Hill kien stillaħ differenti mill-li kien fil-ġitila l-oħrajn. U ma nistax naqbdu n-95 għax kieku ma nispiċċaw qatt. Fuq 95 ma tantx hemm xitej għax sfortunatament għall-partitarji tal-Williams Schumacher letteralment ħarab u għalhekk hemm ħafna bħal espert tal-Formula 1 ta' snin 90. Taħsibx jekk Hill seta' rebħu dak il-kampjonat u jekk iva fejn taħseb li ntilfu l-punti? Iva. Minn dak il-famuż inċident Adelaide qed nitkellem. Mela le. Mela, żgur ntilfu l-punti fl-istrateġiji l-ewwel santu ħaġa, ġifieri hemmhekk kien hemm pereżempju fil-Kampi ta' Franza, tal-Ungerija u tal-Ewropa, kien hemm għalija l-istrateġija tilfitu it-telli għal-Hill u kien ġi fit-tieni post daw it-tliet liela li semmejt. Però l-aktar li telfuq il-kampjonat naħseb it-tliela tal-bidu tal-istaġun. Jien meta Hill kien pereżempju kien fit-tieni post fajda marru l-gearbox kien fil-Grand Prix ta' Imola kienu dak l-inċident ma' Schumacher fir-restart u spiċċa fis-sitt post. F'Monaco kellu l-inċident fil-start ma' Hakkinen. Allura wara erba' tliela dan kien Schumacher 40, Hill 7. Ġifieri ara diġà kemm hemmhekk telaq minn warajh. Kien hemm ukoll it-tilqa tal-Ġermanja fejn kien hemm dak l-inċident kbir fl-istart fejn Hill kien għamel xi two lap pit stop li mbagħad eventwalment ma spiċċa fit-tmien post. Però ovvjament fl-aħħar mill-aħħar l-inċident ta' Adelaide li kien deċiżiv.
U ġifieri ngħidu dak kien deċiżiv fl-aħħar mill-aħħar. U kienu qalu dak iż-żmien li Schumacher kellu problema wara li ħabat mal-ħajt, kellu problema l-karozza kienet inkisret. Issa jiena qalu l-istering iġġammja. Mela jiena ma nafx imma jiena sa fejn naf jiena hekk kien l-istering iġġammjat u ħbat man-naħa tal-lemin. Ma jistax toħroġ fuq ix-xellu wkoll u terġa' tiġi fuq il-lemin kif tara l-ħil naħlora, ġifieri nemmen li kellu damage u kien probabbli ħajjiqaf eventwalment matul it-tellieqa, imma mhux li għandu l-istering iġġammja dan u his race is over hekk there and then. Ġifieri hemmhekk għalhekk l-inċident tal-għaddejt għandu ċertu peace qawwi. Le, bla dubju li għandu pis qawwi għaliex Għadni ġifieri kieku tira Schumacher uħ il-baqa sejjer kieku qed nitkellmu storja oħra qed nitkellmu fuq Storja differenti. Ekku, però wkoll tagħmel nisemmi li dan iċ-ċans il-Hill ġieħu wkoll għax kif semmejt l-ewwel wara 4 tlielaq mela Hill kien 7 points, Schumacher kien 40 points. Dan iċ-ċans ġieħu wkoll minħabba li Schumacher kien band għal ġiex tlielaq telqa tal-Italja u telqa tal-Portugal fejn Hill rebaħhom u kif ukoll kien skwalifikat minn ġiex tlielaq oħra. Il-famuża ta' Silverstone, tal-Black Flag u anka tal-telqa tal-Belġu ta' dik is-sena. Ġifieri Schumacher pratikament kien out of the running f'4 tlielaq minn 16. Allura hemmhekk Hill seta' jirkupra dak il-punteġġ li fil-bidu tal-istaġun kien meta kien ngħidlek 40-7. Eżattament. Chris Balzi l-aħħar komment qabel ma mmorru għall-intervall. Taħseb li l-Grand Prix tal-Ġappun tal-94 ra l-aqwa wirja tal-karriera ta' Damon Hill f'tellieqa li nistgħu ngħidu hekk kien ta' lezzjoni lil kulħadd fix-xita? Jiena naħseb ikun inġust li nispiċċaw nwaqfu kollox għal tellieqa waħda. Ġifieri dik kienet nemmen li kienet anke kruċjali anke fil-mod ta' kif ġrat. Ultimately ġifieri minħabba li kien hemm il-red flag u mbagħad bil-ħinijiet bl-aggregate time, ġifieri kienet once again dejjem dik it-tellieqa kienet il-karattru ta' Hill. Però ovvjament ma ninsawx li il-mirakli għalija ta' Maleros, ta' tellieqa ta' Maleros, ta' t-tieni post, miraklu ieħor xorta kien ir-rebħa tal-Jordan, issa ġiet kif ġiet, però inti b'karozza li livell kompetittiv tagħha. Kulħadd kien jaf li Jordan dak l-istaġun kienu damu nofs il-kampjonat mingħajr ma ġabu punt. Eżatt, fil-fatt kien naħseb fit-kikket tiġi qabel minn għalija li kienu ħadu l-ewwel punti. U mbagħad kienu ħadu l-ewwel punti. Ekku. Ora kemm ukoll kwistjoni ta' team orders illi qabel kienet iktar dik xi ħaġa komuni li konna naraw illum saru iktar sottili t-timijiet kif jimplementaw. Però naħseb illi setet kienet a turning point dik it-tellieqa Antonello. Però jew kemm li turning point a showcase li qed tikkonferma il-talenti tiegħu. Imma kif semma anke tajjeb Fabian meta kien hemm Menzel daħal fit-team biex jirreplace għal Coulthard rġajna rajna Damon Hill li għati prestazzjonijiet tajbin. Meta kien hemm Villeneuve fit-team kien bħala second driver kif beda jagħmlu naqa' pressjoni Hill reġa' wera l-kapaċità tiegħu ultimately f'tal-96. Ġifieri naħseb jiena ma nistax ngħid li kien dak ix-xufier konsistenti fis-sens li ħajtik tiġrija li ħajkun dejjem on top. Però kellu daw l-istints li fuq kull staġun dejjem wera il-kapaċità tiegħu u t-talent tiegħu bħala xufier li eventwalment mbagħad sar champion. U ma ninsawx ukoll element umana, missejna naqa' dik il-kontroversja ta' Schumacher. So ovvjament nifhem anka ġifieri jiena l-rivalità hija kbira u forsi kultant wieħed jitkellem bl-emozzjoni, però naħseb jiena l-istorja qed tiġġudika ċirkostanzi, qed tiġġudika l-episodji u hemmhekk fej wieħed jista' jiddiskuti dak li huwa
xufier u dak li huwa xufier ħanejdulu b'daqsxejn iktar ikun ġentlu mejja ħanużaw dik il-kelma. Mingħajr ma naħħu merti ta' racing merits dak il-każ. Le, esattament, fimni nafu koll li f'Schumacher Hill naħseb kellu l-akbar rivali illi u koll rivali ta' baqat anki fis-snin ta' wara l-94 u l-95 biss insomma fuq dejka u kien sabiħ li żamm ċertu interess ukoll fil-sport għax kif konna qegħdin naraw timijiet jgħu jisom il-punt saċċess għall-inqas kien hemm dik ir-rivalità li wieħed jista' jsegwi u jara. Eżattament. Grazzi Chris, l-ewwel parti tal-programm tintemm hawnhekk kif nidħlu lura nkomplu billi nitkellmu ftit iżjed fuq il-kampjonat tas-96 illi Damon Hill f'sa fl-aħħar nexxielu jirbaħ kif ukoll għandna affarijiet oħra lek inħeġġukom biex tibqgħu magħna iva llum programm naqra twil imma kif qed ngħidu llum huwa programm kemm xejn differenti minn tas-soltu. Ibqgħu magħna. L-aqwa logħob tal-PlayStation Lily's Health and Beauty għall-aqwa prodotti ta' nutrizzjoni, make-up u aċċessorji. Żuru l-paġna ta' Lily's Health and Beauty fuq Facebook għal insiet informazzjoni. Merba lura għal program l-intervista, il-program ta' diskussjoni illi l-Kamra Sportiva tella kull ġimgħa, eċċezzjonalment din id-darba qegħdin nintellaw il-lejla minħabba li qegħdin nagħmlu program speċjali billi bieħed infakru elu il-25 sena minn mindu Damon Hill rebaħ il-kampjonat dinji tal-Formula 1. Kif qegħdin taraw miegħi llum għandna lill-ġurnalista TVM Sport Chris Kawki u għandna wkoll żewġ partitari tal-Williams li huma Fabian Zara u Chris Balzia. Infakkar lilkom is-segwaċi li jekk qegħdin issegwu dan il-programm u tixtiequ tagħtu xi kummenti tistgħu tagħmluhom fil-sezzjoni li hemm allaċċata ma' din ix-xandira. Mela, wasalna biex nitkellmu issa fuq il-kampjonat tal-1996 illi Damon Hill rebaħ u tajjeb illi nibdew billi nagħtu naqra ħarsa lejn dik illi hija il-klassifika sew tas-sewwieqa kif ukoll tal-kostrutturi għal dak l-istaġun. Ukoll nirranġaw għall-grafika biex nkun nistgħu ntellawha. Mela, Damon Hill rebaħ kien il-kampjonat b'97 punt, Jacques Villeneuve it-tieni b'78 u mbagħad kellna l-Michael Schumacher fuq Ferrari b'59, Jean Alesi Benetton 47, Mika Hakkinen McLaren 31, Gerhard Berger Benetton 21, David Coulthard McLaren 18, Rubens Barrichello Jordan 14, Olivier Panis Ligier 13, Eddie Irvine Ferrari 11, Martin Brundle Jordan 8, Heinz Harald Frentzen Sauber 7, Mika Salo Tyrrell 5, Johnny Herbert Sauber 4 punti, Pedro Diniz Ligier 2 u Jos Verstappen illi huwa missier ħadd il-mexxej attwali tal-kampjonat tal-Formula 1 Max Verstappen li kien ġab punt fuq l-Eros. Klassifika tal-kostrutturi kif qegħdin taraw
il-Williams kienet dominat il-kampjonat, kienet rebħitu sa minn 4-5 tiġrid qabel b-175 punt. Il-Ferrari li rnexxila tispiċċa fl-aħħar tieħu t-tieni post minn fuq il-Benetton, 70 għal-Ferrari u 68 għal-Benetton, 49 għal-McLaren Mercedes, 22 Jordan Peugeot, 15 li Mugen Honda, 11 punt għas-Sauber, 5 punti għat-Tyrrell u punt wieħed għat-tim tal-Footwork Hard. Ħanerġa' nibda bik Chris Kawki u anke minħabba l-fatt li inti żgur tista' tkellimna from an outside point of view minħabba l-tim illi żommijaw jew kont iżommijaw dak iż-żmien il-Minardi kelkom għanijiet differenti. 96? Eżattament. 96 kienet sena diffiċilissima mhux. Ekku. Ma ninsewx is-96 mhux kienet l-aħħar sena wkoll illi rajna privateer team li kien il-40. Ekku. Ġifieri is-96 kienet turning point fil-Formula 1. Il-40 kienu l-aħħar team kif nafu mbagħad kienu daħlu f'dik il-bawċata ta' Shannon u minn hemm il-qudiem il-Formula 1 mis-97 il-qudiem u mbagħad naħseb jiena ħadet ċejra forsi iktar differenti, iktar professjonali u inqataw daw l-elementi. Fl-opinjoni tiegħi naħseb li kienu jagħmlu ħafna ġid il-Formula 1. U għal-Minardi kienet sena diffiċilissima, ma ninsewx qas żviluppaw karozza ġdida, kienet l-M195B, evoluzzjoni, mbagħad kienet saret M196, però rridu ngħidu li l-Minardi fil-95-96 kienu daħlu dak li kien baqa' magħruf u llum għadu jiġi użat il-kukjajjo li kien diżinja Alto Costa. Jiġifieri Minardi għamlet ħafna skola f'dak li tidħol aerodinamika u mod ta' kif tiġi assemblata l-karozza. U anke bħala sewwieqa. Anke bħala sewwieqa kien debutta Fisichella dik is-sena. Kena debutta Fisichella, sfortunatament, Minardi kellhom bżonn kif nafu paying driver, u mbagħad bdew deħlin tirritombla ta' drivers fosthom Giovanni Lavaggi, illi kienu mbagħad biex ngħidlek fimni. Ejja ngħidu. Il-famuż Johnny Carwash. L-iktar bniedem kapaċi. Imma sfortunatament il-kultura tal-paying drivers fil-Formula 1 dejjem eżistiet u dejjem sa tibqa' teżisti. Fil-verità l-istroll. Yes. Fil-verità ta' kien Way kien firmat fil-bidu ta' sena, ma bat sponsors ma reġġewx u hekk diħar Fisichella. Eżattament, għax suppost kellu jiġi fil-fatt ta' kien Owe, tajjeb li fakkarti, għax ta' kien Owe, il-famuż sponsor li kellu miegħu il-Unimat, kienu mbagħad ġie allegat u kienet saret anke investigazzjoni kbira fil-Ġappun illi kien hemm il-mafja Ġappuniża illi kienet qiegħda toħroġ il-flus. U ta' kien Owe li kien wera insomma niftakru ħafna inċidenti li kellu fosthom il-famuż tal-Ungerija meta tajja. Safety car. Ma kellux eżatt, ejja nkunu realistiċi. Fil-Formula 1 mal-Eros kisser iżjed milli fil-fatt ġab sponsorship u naħseb għalhekk urew il-bieb fil-verità anke Jackie Oliver kif jgħidu għall-inqas u kif naqraw ħieħed ħedda nafu ta' dan driver li vera ġab sponsorship tajjeb u salva l-tim imma ħdej Gianni Morbidelli u ħdej Max Papis ovvjament kien literalment a fish out of water. U kif nofs dik l-inċident ta' Monza wkoll bejn Efimni qed la tinsabu dan Lavaggi wkoll kien protagonista ta' dik li forsi għal ħafna kien il-qabża tas-seklu. L-overtake of the season illi fuq ħan nitkellmu naqra iżjed tard, biss li mmorru lura lejn il-bidu tal-istaġun Chris. Mela, niġu għal Jannar frar 96, mela, il-Williams ħil-baqem l-akbar għadu tiegħu Michael Schumacher mar mal-Ferrari u fit-tieni karozza Williams kellna dan id-debuttant Jacques Villeneuve. Kemm taħseb li dak kien verament f'dak il-perjodu lajta kienet Damon Hill jew dis-sena jew qatt? Jiena m'għandix dubju li hekk kienet, ġifieri nkunu realistiċi. Il-Grand Prix tal-Awstralja kien minn barra dak l-inċident ta' Brundle fejn il-karozza nqasmet fit-tnejn.
Jibqa' nfakkar għal ħafna affarijiet oħra. Ċertament illi id-dwell illi fil-fatt jekk naraw il-magazines li ħarġu, inkluż l-Autosport, l-Autosprint u l-Autohebdo, kollha ffokaw ħafna fuq ritratt ta' Villeneuve milli ta' Hill. Għax Villeneuve ħisset the tone. Jiena mhux se nkun second driver, jiena mhux se ntik nifs, u naħseb illi kienet battalja interessantissima. Dak li rajna fl-Awstralja, it set the tone for the whole championship. U kienet xi ħaġa li fl-opinjoni tiegħi Hill ma ninsewx illi kien wieħed mill-ewwel drivers illi beda juża sports psychologist. Wara illi kien sab ruħu f'diffikultà fl-94 li l-aħħar tal-94, wieħed irid itih krettu illi dan ħadem fuq id-djufijiet illi kellu jew identifika. U kien wieħed mill-ewwel Formula 1 drivers illi kellu u attenda sessjonijiet ma' sport psychologist biex jagħmel tajjeb għad-deficienzi li kellu. Dina ftit insemmuha, però ċertament illi it's a feather in his cap għax ħafna żmien wara llum kulħadd għandu kważi l-sport psychologist illum hija xi ħaġa naturali illi kull sportiv irid ikollu bżonn ukoll il-psikoloġista. Minn barra hekk il-fatt illi u hawnhekk fejn irridu nagħtu kredtu bħalma jiena daqsxejn xettiku fuq dak l-inċident tal-94 bej Hill u Schumacher, irridu nagħtu kredtu lil Schumacher illi kellu l-kuraġġ fis-96 imur ġotin Ferrari illi kien allo sbando, ġifieri meta mareb il-karozza kulħadd jaf kif ġiet ippreżentata u tħares ma ninsewx li kienet l-ewwel sena li kien sa jkollna il-protezzjonijiet laterali. L-interpretazzjoni li tat li kien ta' John Barnard u t-tekniċi tiegħu, niftakru il-Ferrari kienet waħda mill-ftit karozzi nose down meta kulħadd kien qed jolli il-nose up. Fil-fatt il-Ferrari f'nofs il-kampjonat kellhom jagħmlu dinha bażwira insomma biex iġibu l-karozza ftit kompetittiva. Tilfu ħafxa f'ġol box. Ġifieri dak li għamel Schumacher fis-96. En lil-Hill ukoll iffaċilita lil-Hill li jirbaħ dak il-kampjonat. Illa għaliex realistikament Schumacher karozza tiegħu qatt ma kienet kompetittiva. Għalkemm kien hemm dik ir-rebħa f'Ispanja illi naturalment fix-xita kien wettaq kapolavur. Però irridu nkunu realistiċi. L-FW18 kienet fi klassi għalija. Ġifieri l-FW18 u l-oħrajn. Fil-fatt ukoll rajna fil-klassifika tal-kostrutturi li urejna fejn il-distak bejn l-ewwel u t-tieni kien kbir mhux. Abbiss. Eżatt, abbiss. L-FW18 kienet fi klassi għalija. M'hemmx dubju. U fis-97 komplew jikkonfermaw. Għax kif kien qed jgħid Chris Balzja, l-engineering team, meta inti għandek il-Patrick Head, jekk kellu xi ħaġa tajba, kienet illi kien jagħti minħabba li kien investitur fit-tim, kien jagħti dik il-kontinwità teknika li f'timijiet oħra ma kienx hemm. U dak kien is-sabiħ tal-Williams li fl-opinjoni tiegħi huwa wieħed mill-patrimonju li ħalla Frank Williams, u rajt qabel ħareġ tela u issa hemm l-investment group illi ħa over. Però dak kien wieħed mis-sabiħ illi kellu il-Williams, illi Patrick Head jiġi min jiġi chief engineer jew inġiniera li jaħdmu taħtu, dejjem kien hemm hu bħala l-bniedem li kapaċi jallaċċa sena ma' oħra. U s-96 u s-97 kienu konferma ta' dan. Ir-rebħa li għamel Hill u mbagħad Villeneuve fis-97 ikkonferma il-bontà anka tal-karozza u kemm kienu ma ninsewx illi anka il-Benetton fis-96 illi kellhom il-Berger u l-Alesi. Batew bil-kbir. Ħafna, anka teknikament fejn l-FW18. Eżatt, sena wara ma tajjeb ngħidu wkoll Schumacher. Sena wara saru champions. Faqal kulħadd. Eżatt. U sansitru milja lil Hill ukoll. Jiena ma ngħidx umilja Hill ta' jiena dejjaqna ħafna ngħid li umilja. Jiena naħseb hekk kien hemm bniedem kien umiljat fl-opinjoni tiegħi minn Schumacher. U illi m'għandux tort xejn kien Patrese. Patrese meta fit-92 telaq minn mal-Williams biex imur mal-Benetton. Jiena ma tantx għandi rispett lejh imma li fl-opinjoni tiegħi kien Machiavelli. Briatore ħadu miegħu għax kien għamel it-testing tal-active suspension li mbagħad kienu ġew band u għalhekk riedu hemmhekk illa li xriet illi dak in-know-how illi kien hemm Joel Williams Patrese jġibu lil Benetton.
Issa, fil-verità, Patrese, qatt ma tira mill-Formula 1. L-unika bniedem li fl-opinjoni tiegħi u Michael Schumacher kien lil Patrese fit-93 das ma sabx iktar fejn imur, però qatt ma ħabbar li kien se jirtira mill-Formula 1 b'mod uffiċjali. Ma jiena Hill fl-opinjoni tiegħi kien bħala statura bħala ġentlom fuq livell ħafna ola mid-drivers li kien hemm fis-96, inkluż Villeneuve, illi fl-opinjoni tiegħi mbagħad beda jpaċpaċ ħafna fis-97 u meta għamel il-mossa biex imur mal-bar fid-99 fl-1999 u Jock Clear marmija u kien hemm ovvjament Craig Pollock u Thierry Tombla kollha, nafu li kien tim illi kien flop, daw telqu b'ħafna biex ngħidu hekk fanfarunati. Eżatt, u sa sitra qalu li ħajrbħu l-kampjonat. Għalhekk qed ngħidlek qalu il-preżentazzjoni biex ngħidlek differenti għalaw l-inkwiet. Żewġ karozzi, eżatt. Żewġ karozzi differenti, ma tqasma minnhom tagħmlu nofsa ħamra u nofsa blu. U kienet flop totali, ġifieri jiena li Hill impoġġi ħanka l-fatt li kien. Ma ninsewx Hill jiena fl-opinjoni tiegħi fis-96 ma komplix mal-Williams illa għaliex ma ninsewx illi fil-Williams dejjem kellek divarju bejn ix-xogħol li kien jagħmel Patrick Head li qatt ma kien jidħol fuq id-driving u Frank Williams li kien jażel id-drivers. Patrick Head meta Hill telaq u anka l-istess chief engineer kien diżappuntat immens. Fuq di għandna domanda oħra, fatta kompli qudiemu, skużani? Fuq di għandna domanda żjed il-qudiem. Skużani. Le ma jimpurtax anzi. Biss ħalli wkoll nkomplu nżommu ma l-iskaletta, biss niġu għalija dal-waqt. Fejbien, issa, il-kampjonat ta' 96 kien beda tajjeb ħafna l-Hill fejn kien rebaħ 4 mill-ewwel 5 tiġrijiet. Naqblu jekk ngħidu li dan il-bidu kien pass importanti lejn ir-rebħ ta' titlu? Iva, kienu deċiżivi naħseb. Però qabel nibda fuq din nixtieq imur pass żgħira lura. Hill kien ġej minn kampjonat tal-95, diżastruż tista' tgħid, apparti l-ewwel ftit lielaq. Però fl-aħħar tal-lieqa u għamel rebħa kbira. Veru rivali tiegħu irtiraw, kien hemm ħafna inċidenti. Fl-Awstralja u rebaħ it-tellieqa two laps fuq Oliver Panis bil-Ligier u Johnny Morbidelli bil-footwork. Issa, Umbat reġa rebaħ l-ewwel tellieqa tal-istaġun, veru kellu ftit fortuna meta Villeneuve kellu xi oil leak whatever fl-ewwel tellieqa. U l-karozza tiegħu ġiet sewda ta' Hill kienet kannella. Issa, u kien qal niftakar illi minnu da driver illi rebaħ in the same country back to back. U sal-lum naħseb qatt ma ġrat reġgħet. U l-unika persuna li qatt għamilha il-ħaġa. Minix ċert għamilix f'dal-aħħar sentej Verstappen fl-Awstrija. Jista' jkun hekk, imma għax għamlu race fl-istess dan kienu two countries, waħda l-aħħar Adelaide u Melbourne tieni waħda. U kif tgħid daħal fil-96 motivat u kif vedijajt Chris anka ħabba il-psychologist li kienet qed juża. U dan fl-ewwel 5 liela u dan ġab 43 points minn 50 possibbli. U faċilment kien jirbaħ Monaco kieku mhux għax prodott l-magra wkoll ġifieri mill-ewwel 6 dan tista' tgħid li veru mar tajjeb. Li ġeħ tajjeb ukoll ir-round 6 u round 7 Villeneuve kull ma skorja 4 punti biss, għaliex kull ma ġab tielet post fil-Gran Prix ta' Spanja. Allura hemmhekk qisu Hill billi irtira minn Monaco u minn Spanja kull ma tilef 4 points biss ma' Villeneuve, allura dak l-ewwel 5 liela li qed insemmu ġabar fihom 43 points kienu għalhekk naħseb kienu deċiżivi għax imbagħad fit-tieni nofs tal-istaġun Villeneuve beda ġej dejjem iktar b'saħħtu. U t-tim tal-Williams naħseb ukoll kien qed jaraw il-futur fih fil-waqt li l-Hill kienu qed jaraw bħala dak il-persuna tal-passat u li ħajitla u li ħajneħħuh whatever. Allura, fil-fatt jekk inti tara ir-rep tiegħu dan hekk timxi biċċa mill-istaġun. Rebaħ 6 mill-ewwel 9, 7 mill-ewwel 11, imbagħad ma reġax rebaħ oħra qabel l-aħħar tal-lieqa. Ġifieri the only way was down isa f'dak l-istaġun. Ġifieri bekk naħseb iva, dak l-ewwel 5 tiġrijiet li rebaħ 4 minnhom
kienu deċiżivi. Minna ma ninsew ukoll f'waħda minnhom il-Grand Prix tal-Brażil rebħa oħra fix-xita u ċ-ċirasa fuq il-kejk kienet Il-leppja Schumacher. Il-leppja lil Schumacher. Ekku. Għadni niftakar Valderi mhux biss il-ħilji l-leppja Schumacher ma mbagħad jirċiev it-tazza mingħand Pele li dak iż-żmien ukoll kien il-Ministru tal-Isport. Chris Balzja, kif l-istaġun baqa' jiżviluppa mbagħad rajna lil Jacques Villeneuve li fuq il-Williams l-oħra beda joffri sfida l-ħil kif ukoll rajna lil Michael Schumacher li beda inaqqar xi rebħiet fuq il-Ferrari fosthom dik ta' Spanja li semma ukoll Fabian kif ukoll dik tal-Belġju meta l-Williams għamlu podina sħiħa fl-istrateġiji niftakar tajjeb dik ix-xott ta' Patrick Head jajjat mal-mekkaniċi tiegħu. Damon baqa konsistenti fir-rendiment tiegħu biss minkejja kollox naħseb li s-sitwazzjoni xorta kienet għadha taħt kontroll għal dik il-Williams numru 5. Il-kummenti tiegħek fuq ħanejdu hekk it-teddida Villeneuve. Kif fedna anka Villeneuve meta daħal mat-tim mill-ewwel daħal parti bil-pompa bħala champion tal-Indi ma kien rid juri li ju qiegħed hemm biex eventwalment ikun qiegħed ukoll il-number 1 driver. Ovvjament ma nafux kien għax jista' jkun li kien hemm affarijiet fil-bidu tal-istaġun fir-rigward ta' tluq eventwali ta' Damon Hill. Allura ma mbagħad eventwalment l-istorja dejjem tiġġudika anke fuq il-personalità tal-individwu. Nemmen illi bħalma qal tajjeb Fabian l-ewwel nofs tal-kampjonat kien dak illi settja il-riżultat aħħari ta' Damon Hill fil-kampjonat li fih sar champion. Alright, kien hemm il-fatturi l-oħra li semmejna ta' Schumacher li biddel it-team Benetton li qabdu downward trend. Ferrari kienet baqgħet inkonsistenti, kienet unreliable ħafna sa nofs staġun. Jiġifieri li wkoll minn dak il-lat setet forsi naqset il-pressjoni fuq Damon Hill fil-lat illi irid jaħseb ħafna iktar fuq nnifsu milli neċessarjament fuq l-avversarji tiegħu. Però xorta, Jacques Villeneuve wera illi kien kapaċi jagħtih a good run for his money ħanejdu hekk. U eventwalment ukoll Jacques Villeneuve wera xorta l-kapaċità tiegħu anke fis-sena ta' wara, ġifieri orajt kellu karozza tajba ma fl-aħħar mill-aħħar daħal mal-Williams għamel performance karozza li qed tipperformja uża l-aspettattiva tagħha għaddejja u mbagħad eventwalment sar champion. Ma fuka fuq Villeneuve, naħseb jiena li fil-każ ta' Damon Hill, il-fatt illi mbagħad he wanted to prove to the team illi fit-3 snin ta' qabel xorta wara li kien kapaċi bħala xufier, issa wara li kien kapaċi bħala champion. Neġu issa għal-ħadd 13 Ottubru 1996. Suzuka fil-Ġappun, Jacques Villeneuve fis-36 dawra jirtira wara li jitlef tajer fl-ewwel kantuniera. Damon Hill li kien qed imexxi t-tellieqa wara tluq impeccabbli isir champion tad-dinja u jtemm l-aħħar tellieqa tiegħu mal-Williams fl-ewwel post. Sa fl-aħħar il-missjoni tintlaħaq. Sa fl-aħħar Damon Hill isir champion tad-dinja. Fabian u Chris Balzja bħala s-supporters tal-Williams preżenti f'dan il-programm. X'tiftakru minn dik it-tiġrija u l-emozzjonijiet li ħassejtu malli rajtu dik ix-xena ta' Villeneuve barra li eventwalment kienet tfisser li iva. Sa fl-aħħar Damon Hill rebaħ il-kampjonat. Nibdajna. Ejja, Fabian. Mux problema. Eħlem, t-teliqa niftakara jisarġrat il-ġimma l-oħra, ġveri jek li ġara l-ġimma l-oħra fit-teliqa ma nillekx eżatt, imma ġara dikinar nillek dar faċilment. Kif ħafmet li laqta ta' disajnijiet ġviri.
Dikinar, ġifiri, apart li kont għomt kmini u xnafien il-ġimma fil-practice, il-sebt il-qualifying u l-ħat tal-liqa. Ma konna nagħmlu naħseb koll minn kien F'dawk iż-żminijiet konna nqumu għas-sitta ta' filgħodu. Kelli 13 sena naħseb anke inti. Dak iż-żmien konna deħlin għal 14. Niftakar l-ewwel ħaġa kien ħadd jaqaf qalbi meta kien hemm Gerhard Berger, kien jgħid wara Hill, kien jgħat ma nafx kemm il-car length behind u ma ħaj jidħollu fl-aħħar kantu niraw u ħsibtu laqtu. U mbagħad nara il-wing ta' Berger imkissra allura iktar timla rasek li laqtu il-Hill. U tara l-mekkaniċi Williams fil-box hemmhekk qed jistennew għal pit stop, ġifieri jista' jkun hemm puncher u da. Dik l-ewwel xokk ġifieri li ġara. Kien hemm fil-bidu start kien hemm inċidenti kraħ ta' Alesi kien ħabat fl-ewwel kantuniera. Niftakar kif once li kif Villeneuve mar barra u ndunajt li kien Villeneuve, ġifier ma kellix dubju li kienu għax mhux għax ġabet il-grafika, ma just forsi rajt number 6 nsejt eżatt, imma niftakar li ndunajt li kien Villeneuve u dejt ngħajjed u nifra u da u naħseb dak at that point kienet l-aqwa ġurnata ta' ħajti sa dikinhar. Wara mbagħad dejt nirrealizza li jiena għall-ewwel darba f'ħajti u naħseb minn dikinhar l qatt ma ġejt għamilta di. Kont qed nifraħ li nara Williams barra, ġifieri. Xi ħaġa li qatt ma maġinajt ħa nagħmilha u sal-lum ġifieri ir-rabja anke nara llum stess anke fi żmien sentej ilu konna l-aħħar post u nara Williams barra koll ir-rabja ġifieri jaħseb wara dak iż-żmien. Imma ġifieri dik l-esperjenza li kelli ta' dikinhar, ġifieri. Jien minn naħa tiegħi jiena dejjem kont nara li anke Fabian nissapporti għat-tim, ġifieri drivers jiġu jmorru għal torbot għal dak magħhom, morru ma' timijiet oħra tibqa' tara fil-talent tagħhom, però tibqa' mat-tim. U fil-fatt dik it-tellieqa kienet dik li isek tkun imħawwad se nagħmel se nifraħ rajt mela żguri ngħidu hekk iċ-ċans li Damon Hill isir iċ-champion issa kien qiegħed hemmhekk. Jiġifieri il-kostrutturi kienu Williams kienu ħarbu biha, ġifieri ma kienx hemm dubji dwarha minn dak il-lat. Ma nistax ngħid li ma dispjaċinix għal Villeneuve għax is-sabiħ li inti it-tellieqa tkun kumbattuta wkoll anka once again f'ċirkostanzi fejn team orders kienu ħafna iktar b'saħħithom, allura forsi inti bħala supporter partitarju ta' team tgħid iwa dek ħajkun qiegħed qablu ħajdu ċedilu jew xi ħaġa kemm xorta fil-każ ta' Villeneuve Damon Hill rid ikun totalment barra mit-tellieqa u Villeneuve rid jirbaħ biex eventwalment kien jieħu iċ-championship u ġifieri qed nitkellmu fuq probabbiltajiet li huma daqsxejn iktar remoti. Għalkemm once again reliability issues dak iż-żmien kienet ferm aktar ta' concern mill-reliability tal-lum il-ġurnata. Però naħseb jiena qaret kienet ħaġa sabiħa li qed naraw il-Williams li ħadu double ngħidu hekk in terms ta' driver u ta' constructors kienet daqsxejn bittersweet anke Villeneuve li anke on his maiden season f'tellieqa li kien hemm ħafna aspettattiva ġenerali madwarha kellu jinqala kif inqala, ġifieri minn dak il-lat dak u kien naqa' dispjaċir minn lat sportiv fejn ngħidu hekk. Però ovvjament kienet xi ħaġa sabiħa li la rebaħ it-tim u xufier tagħha li kienet xi ħaġa tajba. Ikun għamel dak l-istart ħażin Villeneuve, kien pole position u Eżatt, għamel kien start għamel ħażin. hekk għax kellu pole position Villeneuve għalhekk qed tagħmilna aktar eċitanti wkoll. Minnaħa l-oħra però once again il-pressure fuq Damon Hill kienet bring the car and the points to the end, ġifieri as such dik li rid jagħmel. Però dejjem kien hemm Veru kien hemm dik il-biża' xorta li sakemm Villeneuve mar barra dik il-biża'. Niftakar Monza kien seta' jerbaħ il-kampjonat ħilu ħabat ma' dak l-Ostrina Tires u fil-ewwel xejn. Meta nara dik it-tellieqa nerġa' kultant nerġa' ġiru dak l-emozzjonijiet. Ġifieri li kont ħassejt dak iż-żmien. Ġifieri u dejjem tibqa' tibża li tista' tiġi ħaġa bħal dik. Sakemm tara rajt Villeneuve barra mill-karozza barra minn dan.
he's a champion issa, allora that's it. Anzi, intom rajtu għattel, għaxina jek t-permettu li forsi najt tiħej u kol, jina kont sfortunat li omt biex nara t-telliqa imur u nixal il-television u ninduna li konna bla dawla minna l-isbaħ sija u niftakar li meta xilt il-television un bat l-ewwel xena li rajt kienet l-ħil l-ewwel meletteja jgħat l-ewwel it-tieni xot Villeneuve miexi lura lejn il-pizz u kolli nistqar ma'kom li kif rajt dik ix-xena iva fqajt nibki u se niddejjaq ngħid imma darba flok il-biki li bkejt meta kont qed nara lil Schumacher jiknes il-ħil darba kien biki ta' ferħa lix fl-aħħar rajt l-idolu dak iż-żmien ta' tfuliti wkoll jirbaħ il-kampjonat. Biss Chris Kawki dan is-suċċess ġibtu ma morra kif konna qegħdin ngħidu qabel l-intervall għaliex xahar qabel f'Settembru Sir Frank Williams sarraf lil Hill li s-servizzi tiegħu ma kinux iżjed bżonn jużi għaliex għażel li jieħu lil Heinz Harald Frentzen fit-tim tiegħu u eventwalment Damon Hill ingħaqad ma' Tom Walkinshaw u t-tim ta' l-Eros Yamaha f'sena li wedet ħafna imma ma tat kważi xejn għajr dik il-famuża wirja kbira tal-Ungerija fej 50p washer żamm il-Damon Hill milli jikseb rebħa kbira. Kemm kienet ġusta l-għażla tal-Williams li jibdlu t-tielet champion tad-dinja f'4 staġuni u jekk il-mossa Eros kienieċ mossa azzardata jew għax kien hemm nuqqas alternattivi. Mela, għax rajt dak iż-żmien għax ovvjament jiena li niftakar żgur hija illi meta il-kontratt tiegħu ma ġiex renewed. L-ewwel nies kien hemm il-ħsieb skont tal-inqas dak iż-żmien li kien li rajt fl-autosprint il-ħsieb kien illi Hill jibqa' hemmhekk. Però il-manager tiegħu dak iż-żmien kien mar hemm dil-famuża storja li kien kiteb dak iż-żmien Cesare Maria Manucci li jgħid li kien mar bil-bagalja il-manager ta' Hill dak iż-żmien tefaħħa fuq id-desk ta' Sir Frank Williams u kien talbu 5 miljuni. 5 miljuni li għal-tim illi ovvjament għal-Williams kienu konsidrati ma ninsewx li Frank Williams beda t-tim xej u dan biex kellu suċċess bħalma wara kollox kien hemm nies oħrajn fl-Ingilterra u kien wheeler dealer bażikament. 5 miljuni kienu ħafna. U il-manager ta' Hill kien qallu li aħna għandna ħafna proposti u fil-fatt għallu jekk għadkom tal-proposti kollha mur għandraw il-proposti għad minn sejtik il-5 miljuni. Jiena la inti tista' jekk tiġi għandi inti b'xi ħaġa raġonevoli jiena inkun nista' nikkonsidra. Issa min-naħa l-oħra hemm min jgħid illi l-agreement ma' Frentzen kien saħansitra ntlaħaq fil-95. U allura xejn mhu ċar ta' eżattament kif Frentzen fis-97 wasal biex jirreplacja lil Hill. Jekk hux vera l-istorja tal-manager ta' Hill illi jgħid li wara meta talbu l-5 miljuni daw bażikament tefaħħom il-barra u Patrick Head jgħid li hu dejjem kien isib fil-kussjoni ta' drivers ma kienx jidħol u dan kien sabu bħala fatt illi Hill ma kienx sa jkompli. Anka l-istess fil-fatt inġinier li kien hemm mal-Williams dak iż-żmien il-bniedem Max March u Red Bull illi ovvjament kellu wkoll biex ngħidu hekk magħhom pasta fil-championship fir-rep tal-kampjonat tas-96 ukoll kien ħassu xi ftit jew wisq urtata x'ma' Hill kien bena relazzjoni tajba ħafna. U fil-fatt naħseb illi għal Hill jiena fl-opinjoni tiegħi kienet xi ftit inġusta. Forsi il-fatt għaliex bħala mill-lat uman Hill dejjem wera ruħu illi huwa ġentlom. Il-fatt illi anka nata karigi wara fosthom illi mexxi l-British Racing juħsib
Silverstone ħassib il-tmexxija ta' programma żgħażagħ, Hill dejjem kellu rwol illi meta jkun fit-tmum huwa bniedem li kapaċi jġib armonija f'tim. Il-fatt illi, però sfortunatament għal-Williams hija l-karozza dejjem ikbar mid-driver. U naħseb b'dak illi għamel fl-aħħar tas-96 illi inti World Champion u titfaw il-barra, sfortunatament għal-Hill bdiet il-nizla u kif nafu mal-Eros naħseb ħafna kienu sorpriżi biex spiċċa mal-Eros illi fis-96 kellhom karozza li nafu li kienet l-FA17 li kienet karozza relattivament mhux daqshekk tajba. Sadattant permezz ta' Tom Walkinshaw u n-nies tiegħu kienu rnexxilhom isibu sponsor dak iż-żmien il-Power Horse illi kienu energy drink, ovvjament il-Power Horse flimkien mal-Zepter u dak iż-żmien kien ġie wkoll sponsor mis-Serbja id-Danka riedu isem kbir. U l-isem kbir nafu kif wasal. Wasal b'Damon Hill u miegħu ġabu l-flus tal-Parmalat li kien ġabhom Pedro Paolo Diniz. Il-karozza, jekk aħna nħarsu lejn il-karozza fiha nfisha naħseb illi l-Eros ma kienx proġett ħażin. Il-Yamaha, fl-opinjoni tiegħi hija question mark kbira. Ma ninsewx illi meta ddebuttaw il-Yamaha fl-1989 ma' Zack Speed ma kwalifikawx għal Grand Prix waħda. U mbagħad spiċċaw miż-Zack Speed marru mat-Tyrrell, mat-Tyrrell is-suċċess kien kważi njot, kważi ma tafx eżattament tiftakru nies illi tħarqu, inkluż Stefano Modena, Andrea De Cesaris. U ovvjament il-fatt li mbagħad sabu lill-Eros f'sitwazzjoni daqshekk diffiċli approfittaw naħseb ruhom mis-sitwazzjoni il għaliex imbagħad nafu il-Yamaha u t-tekniċi tal-Yamaha evolvit dik li mbagħad nafu saret it-Toyota fil-Formula 1. Li kienet jgħid Chris, f'tidilu kont nisma' podcast ta' Patrick Head u konferma dak li qed jgħid Chris fuq dik tal-bagalja ta' Andrew Breen jew x'kien jismu. Andrew Breen għax ma stajx niftakar. Thank you. Fakkartuli inti. Michael Breen kien u kien dan kien marru bil-bagalja u għandu kun għatalla saqajħek fuq il-test ta' Frank Williams. U tafaw il-barra ġifiri Franko. Għallu kiku fatti Head kien għal li kiku u xtaq li ġiħi il-mija u għax problema ħil kienu jaslu ma da ma kienu sta jaslu. Ġifiri, ifem jena kiku tarax il-ħil possibilitajiet li kellu mbagħad ma tantx kienu kbar, ġifieri jew komur mal-Eros jew mal-Jordan. Ġifieri dak iż-żmien. Jew mal-Stewart. Imma dak iż-żmien. Ġifieri dawk kienu l-options u mbagħad għax kienu ma kien baqa' ftit qlila. Ġifieri sidin kieku mal-Jordan però ara kemm jgħidu kontra l-Magni Peugeot kienu diżastrużi. Fil-verità fin-97 il-Jordan Ralf Schumacher, smajt podcast tiegħu, qal li l-karozza tagħhom kienet fantastika fil-bidu tal-istaġun, imma billi kienu fisikella ma kellhomx esperjenza ta' xejn. Ma setgħux jiżviluppaw. Ma setgħux jiżviluppawha. Ġifieri kieku daw kellhom il-ħil magħhom u niftakru fil-97 kemm kienu tajbin, pereżempju fl-Arġentina daw kieku mhux ħabtu bejniethom, lejn kienu rbħu tellieqa. Spa, Ġermanja kienu brillanti daw il-Jordans dak iż-żmien. Ġifieri kieku ħil kien hemmhekk u seta' jiżviluppaw dik il-karozza, min jaf x'kien jiġri. Ġifieri u ma ninsewx ukoll li dik il-karozza tan-96 97 ukoll kienet testja Nigel Mansell mal-Jordan biex kien hemm taqtija kux sta jidħol u mhux sta jidħol jew hekk public relations whatever. Imma dik l-istorja ġifieri kieku jien Flock Hill ma kont nażel il-Jordan naħseb jien. U perda minn hekk il-Jordan kienu f'nofs il-kampju, nofs il-klassifika u fl il-footwork l-Arrows kienu ġabru punt wieħed biss u kienu ġew l-aħħar ġifieri. Biss li ma sarx fis-97 eventwalment sar fit-98 fejn Hill ingħaqad mal-Jordan rebaħ l-aħħar tiġra fil-Belġju qabel eventwalment irtira fl-1999 wara staġun fejn il-motivazzjonijiet kienu kważi zero. Minkejja dan kollu, kemm kien strumentali l-kontribut ta' Hill biex f'dawk is-sentej it-tim ta' Jordan irnexxielu jikseb is-suċċessi li mbagħad eventwalment kiseb. Jien naħseb li kien instrumentali ħafna.
biss hekk tara kif bdew il-kampjonat il-Ġordan fil-bidu tas-sena, l-ewwel aċċennajna għaliha, l-ewwel punt ġabruh f'nofs l-istaġun. Ralf Schumacher fil-Silverstone, u mbagħad Hill jispiċċa s-sitt post fil-kampjonat hija xi ħaġa fenomenali naħseb jiena f'nofs staġun. Għamlu l-meraġli, ġifieri mhux biss rebħu telliqa, ġifieri niftakar ġew ġie raba' post fil-Ġermanja, rebaħ it-telliqa tal-Belġium, ġifieri għamlu riżultati impeccabbli. Biex ma nsemmux imbagħad li fid-99 x'karozza kellhom, ġifieri u ngħidlek jiena l-motivazzjoni ta' Hill waqgħet il-kampjonat beda ħażin għalih, kellu inċident fl-Awstralja, kien daħal fuq trulli jekk min isser żball, u Brażil reġa' kellu laqtu xi ħadd ieħor. U fil-bidu qisu beda ħażin, u qisu beda jitlef il-motivazzjoni tiegħu beda sejrin lura, però l-karozza kienet hemm, ġifieri niftakru Heinz Harald Frentzen fit-tlielaq mit-tmiem tal-Nürburgring kien ċans dan jirbaħ kampjonat. Kien in the shot, ġifieri issa ġiex tlielaq mit-tmiem da kien għadu fil-running għalija, ġifieri mbagħad kien tilef fil-Malasja, kien msejt fejn pożizzjoni kien ġie, però ma kienx baqa' matematikament possibbli għal-Ġapan. Ġifieri li jiena naħseb l-input ta' Hill fil-Jordan kien kbir. Fil-fatt wara li telaq, rebdew niżlin, ġifieri kif tista' tara, fil-mod rajt innaqdu kienu mal-Honda, kienu kollhom ħafna engine failures fit-2000, 2001, però dejjem niżlin ġifieri sakemm spiċċaw mbagħad fix-xejn tista' tgħid. Għamlu qabża. Mela, l-aħħar domanda li tagħha nixtieq nieħu wkoll il-kummenti tal-panel biex anke wkoll nagħlqu dan il-programm speċjali u hija x'post għandu Damon Hill fl-istorja tal-Formula 1. Nixtieq li nibda bil-Chris Balzja fejn u jalaq Chris Kawki. So, Damon Hill bħalma għedna fil-sport wera li inti mhux neċessarjament trid tgħaddi kull stage kif imdorri naraw ġifieri semmejna fil-bidu tax-xufiera fejn inti għaddejt il-kategoriji tat-tlielaq biex inti tibni isem. Mhux neċessarjament inti trid tkun qiegħed bħala epej driver biex jinexxilek tidħol u eventwalment tagħmel is-suċċess. Ġifieri il-determinazzjoni ta' Damon Hill f'kuntest illi l-istorja tiġġudika ngħidu f'dawk il-5 snin tal-perjodu tiegħu mal-Williams inkluż ġifieri il-perjodu bħala wieħed mit-test drivers fl-iskwadra illi anka f'ambitu fej kien hemm pressjonijiet ta' xufiera li kienu world champions. Ta' xufiera li jrid jimla żarbun tagħhom ta' inċidenti u f'mumenti fej it-tim kien anka in chaos. Wera illi il-kapaċità u determinazzjoni tal-individwu tista' tirbaħ fuq kull sfida oħra. Ovvjament, għaraf ikun umli biżżejjed biex jidentifika l-weaknesses tiegħu, jindirizzhom u eventwalment ir-riżultati ttieħdu. Issa mbagħad marru l-istejjer tal-Eros u Jordan li ultimately f'karozzi non kompetittivi xorta ħareġ il-talent tiegħu bħala racing driver u anka il-kontribut li kien qed jagħti lill-iskwadra fil-qasam tekniku, fil-qasam tad-development tal-karozza tul is-snin. Ġifieri dak il-lat dejjem kien baqa' naħseb mill-punti forti ta' Damon Hill, apparti li mbagħad l-on-track performance tiegħu. Fabian? Jiena kieku niddeskrivih bħala the gentleman champion u li nies kważi komuni tista' tgħid sempliċi tista' jitirbaħ il-kampjonat, ġifieri billi inti tkun bniedem onest, ġentlom ma' ħadd ieħor.
ċorta tista' tirbaħ m'hemmx għalfejn tkun dak il-bniedem aggressiv u kif taqbad tgħid ġelied kif nużaw il-kelma bil-Malti. Jiena naħseb li ma tistax ma tħobbux, huwa champion li ma tistax ma tħobbx. Chris? Naħseb eżatt naqbel ma' Fabian. Huwa ġentlom, huwa bniedem li kien ħaqqu jsir champion, u jiena fl-opinjoni tiegħi il-valur vera ta' Hill mhuwiex meta kien mal-Williams, huwa meta kien mal-Brabham li fl-opinjoni tiegħi jiena segwejtu ħafna mill-qrib għax ovvjament kien jinteressani ħafna dak li qed isir lejn l-aħħar. U d-diffikultajiet li kien għaddej u xirnexxielu jagħmel ma' tim milli kien moribond u fej olla l-Eros. L-Eros ma ninżewx kienu ġabu kellhom 96 diżastruż jekk minn isir żball ġabu punt wieħed biss. Verstappen. Punt wieħed biss. Jiġifieri dana kienu ġej minn litteralment minn xi ħaġa teknika li kienet diżastru u kulħadd jaf li Tom Walkinshaw huwa wieħed mill-iktar nies diffiċli biex taħdem magħhom. Ovvjament l-lum għadux maħna ma kulħadd jaff il-fatt il-laqam tiegħu huwa l-pirata. Anka minħabba l-mod aggressiv ta' kif imexxi t-tim. Hill kif qal tajjeb Fabian, ma tistax ma tħobbux, ma jistax ma jkollokx rispett lejh, għax teknikament kull fejn kien olla l-livell tat-tim. Jekk kienx il-Brabham, jekk kienx il-Williams, jekk kienx il-Jordan, jew jekk kienx l-Eros. L-Eros qatt ma rajna Eros kompetittiva jien fl-opinjoni tiegħi minn dakinhar tas-97. Kemm damet sa kemm fallew ovvjament fis-sena 2002 meta kien hemmhekk Balħamidi, Bernoldi, lejn meta kulħadd kważi nħasad daw bihom u kien hemm Verstappen ukoll. Ma ninsewx illi ovvjament sakemm it-tim falla qatt ma kellu dil-performance kbira illi jkun qed jillidja. Ġifieri Hill teknikament ġabar mhux biss li t-tim minn xahar huma teknikament ara fejn ollihom. Magna li ħadd ma rieda il-Yamaha, magna li kulħadd kien jaf li sissa ma kienet riżultat f'xejn realistikament kompetittiv. Sama wis, grazzi lil Fabian u l-żewġ Krissijiet, Chris Balzi u Chris Kawki ta' dan il-programm speċjali li kellna llum. Grazzi wkoll tmur lill-sponsors tagħna li huma Beauty Wisdom, Game Breaker u Lily's Health and Beauty. L-intervista l-ġimgħa d-dieħla terġa' tirritorna fil-ħin naturali tagħha dak tal-ħamis. Fid-disa fejn fih ser nitkellmu dwar il-parti tissimum il-Premier League bejn Manchester United u Liverpool li se jkollna fit-tmiem il-ġimgħa ta' wara. Jekk ilħaqtu dal-programm minn issa tinkwitawx. Għada l-ħamis fil-ħin li suppost joħroġ il-programm live se joħroġ ir-ripetizzjoni fuq Facebook, kif ukoll se jkun fuq l-istazzjoni uffiċjali tagħna ta' YouTube mill-istess ħin ukoll. Tmiem il-ġimgħa li ġej fuq il-paġna tagħna ta' Facebook se jara r-ritorn tal-kampjonati lokali kif ukoll il-kampjonati Ewropej tad-dart frazzjoni għal daqstant segwuru il-Kamra Sportiva għal iżjed aġġornamenti sportivi. Finalment nixtieq li nagħlaq dan il-programm b'mod differenti. Nammetti magħkom li dan il-programm iva rrid nagħmlu b'saħħa għaliex kif forsi ħafna minnkom tafu Damien Hill huwa l-ewwel idolu li kelli fil-Formula 1 għal daqstant grazzi tal-li bqajtu magħna għal dan il-ħin kollu. It-tislima tiegħi lej Damien ser tkun dawra ma' trakka li jiena mill fuq il-logħba tal-PlayStation F1 2019 li ġiet ġentilment mogħtija lilna minn wieħed mill-sponsors prinċipali tagħna illi huwa il-Game Breaker. Din id-dawra li saret fuq il-Williams Renault FV18 saret ukoll fuq il-trakka li fija Damien Hill rebaħ il-kampjonat 25 senilu, jiġifieri it-trakka ta' Suzuka. Għaldaqstant, ejja ħalli flimkien naraw din id-dawra biex bijantemmu dan il-programm u grazzi wkoll tmur lil Michael Patch ta' Velocity Sports Racing illi għeni biex permezz ta' dan il-filmat nagħlqu il-programm tal-lejla.
exits the chicane and wins the Japanese Grand Prix. And I've got to stop because I've got a lump in my throat. L-intervista ġiet imwassla lilkom minn Beauty Wisdom, Game Breaker u Release Health and Beauty.